73% ta' persuni lokali li ħadu sehem fi stħarriġ tal-Awtorità Maltija tal-Komunikazzjoni l-MCA għandhom mill-inqas żewġ settijiet tat-televiżjoni jew aktar. Dan filwaqt li 26% ta' dawk li pparteċipaw għandhom sett wieħed u b'1% jgħidu li m'għandhom l-ebda televiżjoni fid-dar. Waqt li dan baqa' jixhed il-popolarità li t-televiżjoni għandu bħala komodità fid-djar tal-familji, l-istħarriġ juri kif iċ-ċittadini wkoll baqgħu javanzaw mal-iżviluppi teknoloġiċi fejn jitlu settijiet moderni. Waqt li n-numru ta' dawk li għandhom it-televiżjoni fid-dar baqa' stabbli u b'saħħtu anke meta wieħed iqabblu ma' stħarriġ simili li sar mill-awtorità 3 snin ilu, ġie notat issa kif il-maġġoranza assoluta ta' 74% għandhom iżjed settijiet Smart TV. Dan apparti li skont dawk li pparteċipaw fl-istħarriġ tissa u dak fl-2020 jidher biċ-ċar li l-Maltin u l-Awċin qegħdin jinvestu f'settijiet tat-televiżjoni aktar moderni u ta' kwalità ogħla. Meta wieħed jagħti ħarsa lejn kif il-Maltin u l-Awċin jaċċessaw il-kontenut fuq it-television tagħhom, kważi kollha jew 99% qalu li għandhom abbonament ma' waħda miż-żewġ kumpaniji lokali li toffri s-servizz ta' pakkett ta' stazzjonijiet lokali u internazzjonali. Il-maġġoranza assoluta tagħhom ukoll qalu li m'għandhom l-ebda intenzjoni li jwaqfuh fit-12 il-xahar li ġej. Aktar minn 3/4 ta' dawk intervistati qalu li jaraw it-televiżjoni b'mod regolari. L-aħbarijiet jibqa' l-aktar kontenut segwit minn dawk li rispondew l-għandhom abbonament, b'34% segwiti minn dawk li jaraw programmi oħrajn televiżiv, u ma biss 16% ta' dawk li rispondew għal dan l-istħarriġ li jaraw l-iżjed l-isports. 68% ta' dawk li ħallsu abboniment qalu li jaraw l-istazzjonijiet tat-televiżjoni Maltin. Meta mistoqsija dwar il-ħlas għas-servizz numru konsiderevoli ta' dawk li rispondew qalu li ma jafux kemm jiswihom minħabba li l-abbonament tat-televiżjoni jagħmel parti minn pakkett akbar ta' servizzi. Dan filwaqt li 40% stqarrew li s-servizz ma jqisuh xogħli iżda lanqas irħis. L-istħarriġ wera wkoll kif aktar minn 70% ta' dawk li rispondew qalu li huma sodisfatti jew sodisfatti ħafna bis-servizz moti. L-istħarriġ innota wkoll li 40% ta' dawk li għandhom abbonament qegħdin jikkunsidraw li jkollhom Android Box bir-raġunijiet primarji jkunu li din toffri aktar stazzjonijiet u hija orħos meta mqabbla mal-abbonament tradizzjonali lokali.